Rridu naħdmu id-doppju tal-jaħdem MEP barrani u jiena sejjer Brussell għada b'dak il-sib. Jiena rrid inkun irrappreżentakom biex naħdem, biex nistinka bid-determinazzjoni kollha li għandna aħna, bid-determinazzjoni li ittuna intom u b'responsabilità li tabuna biha. Jiena ser nagħmel ħilti kollha. Sostna il-membru parlamentari Ewropew Peter Agius waqt il-programm NetLive l-għada li tħabbru ir-riżultati tal-elezzjonijiet għall-MPs. Agius qal li dan is-suċċess kien kisba li seħħet bil-ħidma tal-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. U qal li huwa ta' privileġġ għalih li issa se jkun qed jaħdem flimkien mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u l-membru parlamentari Ewropew David Casa. Jiena ħajkoll il-privileġġ li ninaqat magħhom għalikom li tarawna mid-dar tinħass kisba kbira kollettiva. Ovvjament jiena ser inkun qiegħed nivvota, nillobbja għal-liġijiet, għal-dispożizzjonijiet, għal-negozjati. Pero għalija dak li ġara nhar il-ħadd mhux xi ħaġa ta' Peter Agius jew xi ħaġa ta' sħabi li tlajna, hija xi ħaġa hija kisba tan-nazzjon. Waqt il-programm Peter Agius tkellem ukoll dwar liema temi se jkun qed jaħdem fuqhom l-aktar fil-Parlament Ewropew, fosthom opportunitajiet akbar għaż-żgħażagħ, konnettività aħjar għal għawdex u l-liġijiet li l-aktar jaffettwaw lin-nies. Kull ma nagħmlu, ta' kollu niddeċiedu, ta' kollu li tressaq l-Ewropa, nara li jkun hemm Ewropa li hija aktar Maltija. X'aħna żgħar, aħna għandna bżonnijiet speċifiċi bħala pajjiż. Peter Agius insista li se jkun qed iżomm għajneh fuq dak li qed jagħmel il-Gvern. Hekk din tlieta tal-Partit Nazzjonalista inkunu ta' skrutinju fuq il-Gvern għax ejja nagħmlu ċara. Aħna għandna bżonn fl-Ewropa li inti għandek il-Gvern li huwa imexxi jieħu parti mid-deċiżjonijiet fil-Kunsill tal-Ministri li hija istituzzjoni oħra Ewropea. Ir-riżultat huwa biss il-bidu ta' din il-mewġa pożittiva u minista se nkomplu naħdmu fi Brussell, temm jgħid Peter Agius.